Huwa dejjem aktar evidenti li fl-aħħar xhur kompla jeskala l-ġlied intern fih dan il-Partit Laburista dan hekk kif l-eks uffiċjal ta' Kastilja Neville Gafa kompla jimbotta l qudiem manuvri sabiex il-gvern jimpjega nies miegħu skont il-kulur politiku b'nisfiet ċivili jgħidu li dawn huma biss vendikazzjonijiet. Fil-verità hemm ħafna ministri li qed jaqblu ma' din l-istrateġija iżda oħrajn li huma totalment kontra. Imbagħad issib membri tal-kabinett bħal Anton Refalo li lanqas għandhom saħħa jikkundannaw lil Neville Gafa tant li ma' Net News huwa stqarr li hu jaħdem differenti. Kulħadd għandu dritt tal-opinjoni tiegħu, dik mhix l-opinjoni tiegħi. Ma taqbilx ma' Neville Gafa inti? Mhix l-opinjoni tiegħi, jiena dejjem differenti. Din id-differenza kif infissra minn Anton Refalo qed tkompli tikxef il-qasma interna li hemm fil-Labor għalkemm xorta ħafna ministri qed jispiċċaw baxxu rashom għal dak li qed jgħidu Neville Gafa, Karl Stanja Navarra u Jason Mikallef. Intant fl-aħħar jiem l-istess klikk estremista tal-Partit Laburista komplet tattakka anke l-qrati u l-ġudikatura b'mod partikolari lil maġistrat Claire Staffraġ Żammit mill-Ministru Ġulja Farrugia ma tinqissel l-ebda kelma ta' kundanna wara din il-kitba ta' Neville Gafa. Jiena naħseb li l-ġudikatura trid tagħmel xogħolha kif iridu jagħmlu xogħolhom ukoll l-istituzzjonijiet kollha f'dan il-pajjiż. Bil-Ministri tal-Gvern jgħalqu għajnejhom quddiem il-lingwaġġ estrem li qed jintuża f'dan il-blog u oħrajn.